Il-Kumitat għall-Arfin tal-Kostituzzjoni ppubblika stħarriġ li analizza kemm il-Maltin huma konxi tal-Kostituzzjoni ta' pajjiżhom u l-kontenut tagħha. Il-maġġoranza ta' dawk li wieġbu għall-istħarriġ qalu li huma konxi tal-Kostituzzjoni. Però huwa sinifikanti wkoll li 21% ta' dawk li rispondew kważi kwart qalu li ma kellhom l-ebda arfin dwar jekk Malta għandix Kostituzzjoni. Il-Professur Xavier Kirkop li ppreżenta l-istudju f'isem il-Kumitat tkellem dwar il-ħtieġa ta' dan il-proċess. Ġifieri li aħna ikonna għarfien tal-Kostituzzjoni, hemmhekk dak narfu x'inhuma drittijiet, narfu x'inhuma dmirijiet tagħna u nistgħu ngħixu flimkien f'ħajja daqsxejn iktar bilanċjata. Il-maġġoranza ta' dawk li qalu li ġieli fittxew informazzjoni dwar il-Kostituzzjoni ta' Malta għamlu dan għal raġunijiet ta' xogħol jew studju. Filwaqt li meta mistoqsija dwar kemm hu importanti li jkollhom għarfien dwar il-Kostituzzjoni, 75% ta' dawk intervistati qalu li jqisu dan bħala importanti. Il-President tal-Kumitat dwar l-Arfin tal-Kostituzzjoni Franco De Bono qal li l-Kumitat se jkompli joħloq kuxjenza akbar fost il-Maltin dwar il-Kostituzzjoni. Kif tafu kellna diversi meetings mal-President tal-Repubblika, mal-Speaker ta' Kamra tal-Preżentanti wkoll, biħsiebna naħdmu anke fil-id-fit mal-Kunsill Lokali, id-fit mal-iskejjel sabiex inkomplu nwaslu dan l-arfin tal-Kostituzzjoni illi fl-aħħar mill-aħħar hija waħda mill-elementi ta' identità nazzjonali. Huwa importanti illi bħala ċittadini wkoll ikonna dan l-arfin. M'hemmx għalfejn siru esperti tal-Kostituzzjoni, però importanti li jkollna element ta' arfin.